Mela, wara li l-anzjani tal-poplu affaċċjaw il-Ġesu u sfidawh dwar mnejn ġab l-awtorità tiegħu, imbagħad ir-rakkont ikompli hekk. Ġesu ikompli jkellimhom u jgħidilhom imma x'jidrilkom. Wieħed raġel kellu żewġ titfal. U resaq fuq l-ewwel wieħed u qallu ibni. Illum mur aħdem fil-vinja, mur aħdem fl-għalqa tad-dwieli. U wieġeb billi qal ma rridx, imma aktar tard sobbieħ u mar. U resaq fuq l-ieħor qallu l-istess, imma hu wieġeb billi qal sejjer jien. Imma mbagħad ma marx. Liema mit-tnejn għamel ir-rieda ta' missieru. Qalu l-ewwel wieħed. Ġesu qalilhom tassew ngħidilkom. L-dazzjarji u l-prostituti jitlu qabilkom f'Saltnet Alla, għax Ġwanni ġie għandkom fit-triq il-ġustizzja u m'emmintuhx, imma d-dazzjarji u l-prostituti emnuh. U intom imqaru għal rajtu dan, lanqas biss sobbikom aktar tard ħalli temnuh. Amen. Mela kif tafu Ġesu qiegħed fl-aħħar ġimgħa qabel il-passjoni tiegħu, qiegħed f'Ġerusalemm, il-belt li hu aktar kmieni sejħilha il-belt tas-Sultan il-Kbir. Il-belt li Alla identifika ruħu magħha. U qiegħed propjament ukoll fit-tempju li huwa ddeskrivih bħala dar ta' missieri, però ir-realtà il-bażużli, il-mexxejja abbużivi tal-poplu li ħadwa f'idejhom biex imexxu, però qalbu kollox ta' taħt fuq. It-tempju Ġesu kellu inatfu u jisforza il-dawk li kienu qegħdin jikkummerċjalizzaw ir-reliġjon biex jitilqu l-barra, u allura ovvjament qajjem aktar u aktar l-odju u l-mibeda tan-nies tal-mexxejja tal-poplu. U l-aħħar konfront li kellhom kien propjament meta saqsewh b'mod dirett bliema awtorità qed tagħmel dal-ħwejjeġ. U min tak dill-awtorità. Sa aħna nafu li Ġesu għandu awtorità plenipotenzjarja. Awtorità massima, awtorità infinita fuqna l-bnedmin. Għalkemm der fostna bħala rabbi ta' fil-ħaq kien jagħmel mirakli, però fl-umiltà tiegħu serva u issa jikkonfrontawh u jgħidulu bliema awtorità, bliema jett qed tagħmel dal-ħwejjeġ. Però fid-diskursata ta' bejniethom urew il-mistoqsija tagħhom ma kienx sinċira. Kienu jafu min tajlu dik l-awtorità. U allura Ġesu laqas biss irrispondihom. Għaliex meta wieħed mhuwiex lest li jaffronta r-realtà, ovvjament jinsab f'qagħda kritika, però Ġesu f'imħabtu jkollu ngħid iva, fil-kumpassjoni tiegħu lejn in-nies mitlufa, issa jagħtihom 3 paraboli, 3 stejjer biex jipprova jikkonvinċihom illi aktarx milli għad akkużaw lili jien akkuża lilkom. Għax huwa intom li jeħtieġ illi tindbu, jeħtieġ illi dduru, jeħtieġ illi tirrealizzaw il-qagħda tagħkom. U allura 3 paraboli waħda wara l-oħra, l-ewwel waħda taż-żewġ ulied illi missierhom bagħathom fl-għalqa tad-dwieli, it-tieni waħda tirrakkonta dwar il-ħaddiema illi marru jaħdmu fl-għalqa tad-dwieli, però kull messaġġier illi beda jmur għandhom kienu joqtluh, iżebilħuh. U l-aħħar parabola, il-parabola tat-tieġ. Meta kienu mistednin biex imorru għat-tieġ, però dawna ma tawx każ u kulħadd baqa' sejra għal xogħol u ħafna nies hekk jagħmlu. U dawn nies l-anzjani tal-poplu u l-Fariżej u s-saċerdoti ewlenin kienu qegħdin iġibu ruħhom hekk. Ovvjament kienu ħanejdu hekk il-kleru ta' dak iż-żmien. Kienu nies li huma kienu miżmuma fuq x'lidejn u jippretendu li n-nies jimitawhom. U frattant kienu nies li l-aktar kienu qegħdin ifixklu milli s-Saltnet Alla tikber. U allura Ġesu irrid jurina hawnhekk
bdi l-ewwel parabola illi Alla qiegħed jistieden lil kull wieħed waħda minna biex nirrealizzaw il-qagħda tagħna u ma nibqgħux nirreżistuh fin-nuqqas ta' ndiema. L-agħar ħaġa nistgħu nagħmlu hija meta aħna il-verità qegħdin nifhmuha u nibqgħu imwebsin kontra Alla. In-neċessità illi nduru lura lejn Alla. L-indiema fil-Bibbja hija sine qua non, ma tistax issalva mingħajr ma tindem. L-indiema ġifieri li tibdel il-ħsieb tiegħek radikalment dwar Alla, tajjeb. Mela, il-ħsieb tiegħi qabel ma konvertejt kien illi Alla huwa ħanin u bażikament huwa twajjeb u m'għandux għalfejn jibgħet il-ħadd l-infern. Dik qed nibdilha dik idea żbaljata, tajjeb, irid nibdilha. Irid nibdel ukoll l-idea dwar id-dnub, bħalli kieku d-dnub huwa xi ċajta li issa tagħmlu mingħajr konsegwenzi. Irid nibdel l-idea dwar in-nifsi illi jien kontabbli lejn Alla u dwar l-eternità illi ta' bilħaq hemm eternità tistennjena. Jew f'xirka ħinja mal-Alla, jew fil-kundanna eterna tal-infern. Issa dawn in-nies l-anzjani tal-poplu u l-saċerdoti ewlenin mhux tal-li baqgħu mingħajr indiema, imma kienu qegħdin ifixklu lil ħadd ieħor milli jindem. Kemm narawha din illum il-ġurnata vera? Kemm narawha? L-Evanġelju jasal għand in-nies, imbagħad issib dak li jkun illi jipprova jgerxu, jipprova jintimidah, jipprova jiskoraġġih. Ara ma jfettillekx taqra l-Bibbja għax tħawdek. Vera? Dawn huma realtajiet kbar. U dawn huma tip ta' nies illi anke għadhom magħna sal-lum. Gwaj għalikom. Skribi Farizej ipokriti Ġesu jgħidilhom aktar quddiem għax intom qegħdin tagħlqu s-salta ta' smewwiet. F'wiċċ in-nies. Intom infuskom ma titlux u lanqas tippermettu dawk deħlin milli jitlu. Wow! Minu għadu Alla u allura huwa fin-nuqqas ta' ndiema irid jibqa' kif inhu u laqqas irħalli l-ħadd ieħor milli jagħmel il-pass tal-konversjoni. Il-parabola taż-żewġ titfal. Żewġ titfal li missierhom marfu wieħed qallu mur aħdem fl-għalqa ta' dwieli illum u dak qallu iva ħammur. Ma marx. U t-tieni wieħed qallu l-istess. Mura aħdem fl-għalqa ta' dwieli illum u dak qallu ma rridx. Tost kiesaħ. Imma mbagħad qal għaliex m'għandix nobdih missieri. U mar. Parabola ma tantx hija famuża bħal paraboli oħrajn, però hija waħda bażika illi tikxifna fejn ninsabu fir-relazzjoni tagħna mal-Alla, fejn ninsabu. Il-każ tagħna Pawlu jiddeskrivih tajjeb meta fir-Rumani jgħidilna illi minħabba l-ostinazzjoni tiegħek qed jindirizza lil kull wieħed waħda minna individwalment minħabba ir-ras qiebsa tiegħek. U n-nuqqas u l-qalb blandiema tiegħek qiegħed taħżen ir-rabja għalik innifsek għax l-infern huwa r-rabja tal-Alla. L-infern huwa l-oppożizzjoni tal-Alla lejn id-midneb u d-dnub li jibqa' mingħajr indiema sal-aħħar. Qed taħżen ir-rabja għalik innifsek fil-jum tar-rabja u r-rivelazzjoni tal-ġudizzju ġust tal-Alla. U aħna fil-kuxjenza tagħna nafu illi hemm ġudizzju. Hemm ġudizzju. Altrimenti d-dinja tagħna kif nafuha hija assurda. Ma tagħmel sens. Il għaliex it-twajbin ibatu u jibqgħu lura, tajjeb, mentri ħafna drabi il-ħżiena jgħaddu l-qudiem jirfsu fuq l-irjus tan-nies bħalli kieku qatt ma ġara xejn. U allura Pawlu qiegħed hawnhekk jafżana illi tibqax bl-ostinazzjoni tiegħek, tibqax stinat. Il-parabola illi Ġesu hawnhekk jirrakkonta hija ċans ieħor lil dawn in-nies li anke qegħdin jopponuh f'wiċċu qed jagħtihom ċans biex jikkundannaw lilhom infushom. Il għaliex l-Evanġelju
ma jagħmel sens jekk inti ma tarafx jekk innifsek bħala mitneb. Bħala wieħed illi offendejt il-Alla li ħaqqek il-kastik etern, tajjeb, u allura Ġesu qiegħed ipenġilhom dan ix-xenarju ta' żewġ titfal f'liema kategorija ta' dat-tifel jew dat-tifel. Kif ngħidu, b'istorja kapaċi tolqot il-kuxjenza ta' dak li jkun x'vera. L-ewwel wieħed tkessaħ imma mbagħad reġa' bdielu jgħidilna aktar tard sobbieħ. Meta jisobbik jiġifieri jittispjaċik. Jittispjaċik li inti tgħid mela irrid nibdel ir-rotta ta' ħajti. Irrid nagħmel kambjamenti. It-tieni wieħed bil-ftaħir u bl-aqal iva missi ħammur. Imma bat ma marx. Sempliċement gideb. Qatt ma kellu l-intenzjoni illi jobdi lil-missieru. Xeħut minna jippromettu ħafna. Imma mbagħad aktar tagħti ddiżappuntaw. U jiena fl-esperjenza tiegħi iltqajt magħhom dan nies. U anke intom naħseb jiena. Illi kollok nies illi jiġu dak l-entużjażmu kollu għandhom dal-interess fil-Bibja u jridu jaqraw u jistudjaw. Jagħti ftit tal-ħin, ftit ta' żmien, u tgħid taħtax sar minnhom, fejn marru. Oħrajn però li mhumiex promettenti li jiġu hawnhekk mimlijin inkwiet, mimlijin trabil, għandhom ħajjithom imgerfxa, ħallata ballata, ma tax minn fejn taqbad tibda. U bil-mod il-mod tarhom li bl-indiema Alla imexxihom il-qudiem. Għandna din il-realtà qudiemna. Naħseb jien aħjar li jkollok musbieħ għax inta fanal ċkejken. Illi tibqa' ssawwablu ż-żejt kuljum għax altrimenti jintfielek u jagħtik id-daqsxejn dik id-daqsxejn ta' dawl. Milli tkun ġigġivogu sħiħ f'nofs tal-misraħ illi jagħmillek storbju fratterja sħiħa. Jimlielek għajnejk bid-duħħan, itarraxlek widnejk u wara żewġ minuti u daqshekk. X'tip ta' bniedament? Illi Alla qed isawwablek iż-żejt tal-Ispiritu Santu tibqa' mixowl ġurnata wara ġurnata, ġurnata wara ġurnata. Jew għamil dil-fratterija biex imbagħad wara perjodu qasir tfittxek u ma ssibikx b'nemes. Aħjar tmekkek fid-direzzjoni tajba, immaġinaw in-nanna Marġwan tmekkek biex mur sal-ċina iddum 5 minuti. Għaxxieħa, però miexa fid-direzzjoni tajba. Taf fejn għandha tmur. Miexa fid-direzzjoni tajba. Milli atleta li qed jiġri ma qed jiġri fil-korsa żbaljata. U għallu jiġri kemm jiġri, il-premju żgur mhux ħajjieħdu. Liema minnhom aħna. Liema minnhom. Aħjar tibda billi tkun kiesaħ u diżubbidjenti u ardit u tirrealizza tgħid hekk jien ħaninbidel. Ħanitlob l-Alla biex ipoġġini fil-korsa tajba. Bl-imġiba bil-ipokrezija dawn l-imġiba tal-mexxejja ma qablitx mad-diskors tagħhom. Id-diskors tagħhom kien kollu fjorit u kollu dwar Alla u dwar l-imħabba tagħhom li Alla, però xejn tasar mbagħad ma kont issib xejn. Il-frott etiku, ġifieri il-ħajja tiegħek, l-imġiba tiegħek hija fil-korsa tal-qdussija u l-ġustizzja, għax dik hija l-aqwa prova li inti ta' bilħaq hija tobdi il-messaġġ tal-Alla. Li inti ta' bilħaq mhux biss smajt l-Evanġelju, meta l-Evanġelju ħaddantu, emmintu u issa qed tgħixu. Qed tgħixu. Ġesu jgħidilna intom ħbiebi jekk tagħmlu kull ma nordnalkom jien. Jiġifieri niġu ħanejdu hekk at the grassroots.
iħnet tal-ħaġa. U naraw ġifi ir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu. Aħna ħbib tiegħu jew ta' parsi. Jew forsi għad-direttura edewa tiegħu. Ġesu jagħmlilna ċar, intom ħbiebi jekk tagħmlu li nikmandakom jien. Din il-parabola Ġesu allura juri l-emil fattwali, ġifier aħna x'qegħdin nagħmlu u kif qegħdin ġibu ruħna minn ġurnata għall-oħra huwa wisq iżgħet importanti ma' ħafna diskors sabiħ u diskors reliġjuż li fl-aħħar mill-aħħar kulħadd kapaċi jitkellem b'mod reliġjuż u biex jimpressjona l-ħadd ieħor. Ġesu saħansitra qal lid-dixxipli tiegħu qalilhom illi kull ħaġa kwalunkwe li jgħidulkom u qed jirreferi sorprendentement għal Farizej u l-għalliema ta' żmienu, kull ħaġa kwalunkwe li jgħidulkom ipprattikawha u żommuha. Imma tagħmlux skont emilhom għax jgħidu ma jipprattikawx. Ġifieri, Ġesu qiegħed jammetti li hemm nies kien hemm għalliema fi żmienu illi sa ċertu punt kienu qegħdin jgħalmu tajjeb, għalilhom dak it-tajjeb li qegħdin jgħidulkom għamluh, ma tagħmluhx bħal timitawx lilhom għax huma għas-seba' ċkejka ma jagħmlu biex iħarku it-tabijiet li jpoġġu fuq in-nies. Alla ma jridx minna proponimenti vagi kemm ħannaqdih u x'se nagħmel fil-futur u l-nirtira jew l-nħeles mill-eżamijiet. Proponimenti x'fihom, x'issarfu. Vera? ċekkiet mingħajr firma. Alla rridx minna proponimenti imma aktarx prestazzjoni fidila. Il-performance tiegħi, il-komportament tiegħi, il-ħsibijiet tiegħi huma diretti lejn is-saltna tal-Alla. Id-diskors tiegħi juri xemm f'qalbi. Ġesu difatti jipprova jikkonvinċihom lil dawn l-edewa tiegħu, jgħidilhom illi ngħidilkom id-dazzjari u l-prostituti jitlu qabilkom f'saltna tal-Alla. U jekk ma xxokkjawx ruhom dakinhar naħseb mhux qabdithom tremarella kontrih li jridu jeqirduh, għax id-dazzew l-prostituti kienu il-qixxu l-mix ta' dakinhar, il-marmalja, l-ar nies illi qasbiss kienu jgħaddu mill-istess triq u l-Farizej kienu jdawru wiċċhom biex ma jħarsux lihom. Ġesu qalilhom dawn jitlu qabilkom fis-salta tal-Alla. Għaliex? Għax il-prostituti u d-dazzjarji meta semgħu il-messaġġ dwar is-saltna tal-Alla, taw ħarsa ċkejkna lejhom fushom qalu tajjot għalina li qed jgħid. Għax aħna ħżiena. Evidentament ħżiena. Ovvjament ħżiena. U l-Vanġelu jgħod għal nies ħżiena. Mhux għal min jidirlu li hu tajjeb. Jew kull filgħodu jagħti passata verniċ biex jidher sabiħ quddiem in-nies. Alla jaf il-qalb tagħna. Vera? Ġesu allura jgħid li dawn in-nies it-tradituri ta' ġensna il-dazzjari u n-nies immorali li qegħdi jgħixu sfaċċatament u bla mistħija fit-tnub. Dawn jitlu qabilkom fis-saltna ta' smewiet. X'verdet tiebes għandu Ġesu fuqna l-koll illi jidrilna li aħna nies twajba apparti minnu. Apparti minnu. Ħadd mu tajjeb. Apparti minn Ġesu Kristu. Sakemm Alla ma jlibbisniex bil-ġustizzja u l-perfezzjoni ta' ibnu Ġesu li fih isib l-għaxqa tiegħu, maħniex twajba quddiem Alla. Maħniex twajba. Il-Farizej pretendew li huma l-elit, la crème de la crème. Aħna dawk li huma l-eqreb lejn Alla. Dawk li huma l-interpreti tal-liġi tal-Alla. Għax din is-sabiħa, ħafna drabi min vilment u konxjament jopponi l-kelma tal-Alla jippretendi li kapaċi ifissirha l ħadd ieħor. U taf ma qed ngħid.
dawk in-nies li għandhom x'jaħbu jidrilhom li huma biss kapaċi jfissruha il-kelma tal-Alla. Li huma biss bħal fi żmien Ġesu l-assisa tat-tempju tal-Alla. Il-moralisti, ninsejħulhom, il-moralisti, li jaħsbu li se jkunu mill-qoddim Alla bil-moralità tagħhom, bis-sempliċi moralità tagħhom, però fil-realtà huma l-ar qudiem Alla, l-ar. Huma nies diment li jibqgħu hekk, huma nies bla tama qudiem Alla. Il għaliex jippretendu li huma waslu, imma ħadd ieħor għadu l-bogħod ħafna. Meta fir-realtà huwa propjament il-kontrarju, propjament il-kontrarju. Simgħu x'jgħid l-Apostolu Pawlu dwarhom dwar dat-tip ta' nies fir-Roman kapitlu 2 vers 17. Imma int jekk issejjaħ lek innifsek ludi, għax il-lud kienu jidrilhom huma xi razza speċjali aħjar u superjuri ma' ħadd ieħor. Inti seħlek nifsek ludi u serraħ fuq il-liġi u tiftaħar balla u taf ir-rieda tiegħu u tapprova l-ħwejġ essenzjali billi inti istruit ma'allem fil-liġi u tinsab perswas li inti nifsek gwida tal-omjien. Dawl għal dawk li huma fid-dlam, istruttur tal-boloħ, għallim tal-infantili ta' min ma jaf xejn. Billi għandek il-formulazzjoni tat-tarif u tal-verità fil-liġi. Int mela li tgħallem il-ħadd ieħor, ejja tgħallem lek innifsek. Dik il-kwistjoni kollha. Int li tippriedka biex ma jsirqux tisraq int. Int li tgħid biex ma tikkommettix adulterju, tikkommetti adulterju int. Mhux qed ngħid għaliex dinja trappola li faċilment nistgħu naqgħu fiha. Tajjeb, nistgħu fil-Knisja Kattolika Rumana, tajjeb, jgħidu li tistax meta hija għandha karriera sħiħa ta' sekli ta' snin jisirqu n-nies. U battajt il-ħadd biex ma jisraqx. Jew tikkommettix meta il-kleru huwa infasat bil-pedofilja u bil-immoralità. Int li tismel l-idoli, tisraq imqada sent li tiftaħar bil-liġi, tittiżonora lil Alla permezz tat-trasgressjoni tal-liġi għax l-isem tal-Alla huwa midej fost il-ġentili minħabba fikom bħal miktub. In-nies infidili li huma mbedin minn Alla, tajjeb, jivvilifikaw l-isem tal-Alla u jkasbru l-isem tal-Alla għax jgħidu dik ir-reliġjon li qed jagħmlu dawk. X'responsabilità kbira għandna fuqna vera. X'responsabilità kbira. Illi il-mixja tagħna tkun taqbel mal-istqarrija tal-fidi tagħna. Altrimenti flok ngħinu l-ħadd ieħor nkunu qegħdin aktar u aktar infixkluhom. Ġesu lil dawn in-nies quddiemu itert ilhom l-illużjoni għax kienu qegħdin jgħixu fil-illużjoni minn għalihom okay, però fil-fatt kienu għadhom mingħajr indihom. Kixef is-superfiċjalità tagħhom, is-superfiċjalità fjakka tagħhom, li tilbes vestwarju sagru jew abiti sagri quddiem in-nies b'daqshekk ma sirx aħjar ma' ħadd ieħor. U allura x'ma jinfurjawx għalih. Fakkarkom li għaddej kumplott minn taħt biex il-Ġesu jaqirduh. Għaliex l-imħabba mqar fl-aħjar tagħha. U Ġesu huwa l-imħabba tal-Alla inkarnata fostna. Met inti ma tixtaf biha u tibqa' tagħmel fattik, ovvjament se tdur kontrija. Nies ovvjament ħżiena aktar għandhom ħabta jarfu l-bżonn tagħhom bħalma kienu l-prostituti ta' żmienu, il-bżonn għall-indiema, il-bżonn għall-maħfra, milli kleru mingħajr indiema illi jaħseb illi jara. Darba il-Fariżej qalulu, Ġesu għalhom ġejt fid-dinja għal ġudizzju biex dawk li ma jarawx jaraw. U dawk li jaraw siru omja. Għalulu, jaraw aħna omja? Għalilhom
issa l-intejdu li taraw id-dnub tagħkom jibqa' fuqkom. L-ewwel pass biex nitlu fis-saltna tal-Alla hija l-intima. Illi aħna narfu illi fid-dawl tal-liġi tal-Alla aħna falluti totalment. Entu donaw illi Ġesu hawnhekk qiegħed jippreżentalhom il-liġi tal-Alla. Mur aħdem illum fl-għalqa tad-dwieli tiegħi. Kmant. Mur aħdem illum qiegħed jippreżentalhom ir-rieda tal-Alla. Għamilni rieda tal-Alla? Le. U allura dik hija l-ewwel pass. Meta inti onestament taraf illi inti fallut spiritualment. Diment li tibqa' penġilek innifsek. Jew tassumi li inti wasalt għadek għazbiż bdejt. Ġesu isemmi it-triq tal-ġustizzja. Ġwanni ġie għandkom fit-triq il-ġustizzja. Ġifieri Ġwanni ġie u infatti Luqa jgħidilna li kien ixħandar l-Evanġelju lill-poplu. Kien qed jgħidilhom kif jistgħu jsiru sewwa Alla. U wkoll jippritkalhom l-indiema illi jekk inti għandek żewġ imnatar qagħtu wieħed il min m'għandux. Lis-soldati biex ikunu kuntenti bil-paga tagħhom ma jgħodux igergru. Kull min mar għandu għalilhom kif għandhom jgħixu. Dik hija triq tal-ġustizzja illi fija appena naqbdu mixjin fit-triq tal-ġustizzja Alla jilqana fiħdanu. Alla jaħfrinna, Alla ilbisna bil-perfezzjoni ta' Kristu u minn hemmhekk il-qudiem inkomplu nfittxu il-ġustizzja tal-Alla. Esposti għad-dawl skieħ tal-Vanġelu, dawn in-nies xorta waħda rrifjutaw milli jibdlu l-korsa tagħhom. Ġesu kien ilu fosthom 3 snin. Jgħallem ir-raħal għal raħa mill-belt għal belt. U Ġwanni kien għamel ħoss qawwi dakinhar, ġifieri meta ħareġ jippriedka għajjem ferment sieħ Ġerusalem u l-Ġudea u anke minn postijiet ġew għandu biex jisimgħuh u biex jitamdu. U Ġesu darba għalilhom lin-nies għalilhom u Ġwanni kien il-musbieħ li jixel u jiddi u intom rittu teżultaw għal xi żmien fit-taw tiegħu, rittu tifirku u ferku fit-taw tiegħu. Il għaliex wara essenza ta' 400 sena issa finalment Alla raġabat profeta fostna. U ferku. Però laqgħu il-messaġġ tiegħu. Laqgħu il-messaġġ tiegħu. Għajna. Allura dawn in-nies daqu il-qawwa tas-saltna. Daquha. Ma preferu jibqgħu barra. Possibbli issib nies hekk? Possibbli. Meta nitkellmu dwar il-bniedem li huwa depravat li jippreferi d-dlam aktarx mid-dawl Ġwanni 3. Aqraw Ġwanni 3 kollu kemm hu. Il-bnedmin ħabbew id-dlam aktarx mid-dawl għax l-emel tagħhom kienu ħżiena. Ħafna drabi il-bniedem jinħabu wara subajh. Penġi li hu nnifsu bħala twajjeb kapaċi iġib ruħu b'mod diċenti ħafna, b'mod ċivili ħafna. Meta minn ġewwa il-qalb tiegħu tkun litteralment imħassra quddiem Alla. U għalhekk iridu nsaqsu kif qed naġixxi jiena? Kif qed naġixxi jiena? Qed nilagħba tad-dixxiplu jew attwalment għadni bqal bibsa. Hawnhekk mela għandna żewġ reazzjonijiet bażiċi għall-Evanġelju. Meta wieħed jisma' l-Evanġelju għandu żewġ għażliet. Jew jippretendi li laqgħu meta fil-fatt ma jkunx, jew attwalment jissottometti mill-qalb għalih għal bxara tajba. Jagħmel bħalma għamlu Luqa jsemmi numru kbir ta' saċerdoti illi obdew il-fidi fl-Atti 6 vers 7. Knisja bikrija jgħidlek illi kien hemm numru kbir ta' saċerdoti leviti ġifieri illi obdew il-fidi. Kemm sabiħa din? Obdew il-fidi. Il-fiduċja tagħna fi Kristu, u l-fatt li jiena qed nafda fi Kristu
awtomatikament qed ngħid li Kristu ħanobdih. Din hija reazzjoni xierqa għall-Evanġelju. Eżajja 2 vers 3 jgħidilna, ejjew ħanitilgħu lejn il-muntanja tal-mulej, lejn id-dar tal-Alla ta' Ġakob sabiex jgħallimna modijietu. Dik hija l-indiema. Bħalissa qegħdin hawnhekk. Imma ejjew nieħdu azzjoni. Ħammorru lejn dar il-mulej biex jgħallimna modijietu, ħalli nimxu fit-traqatu, għax minn Sion se toħroġ il-liġi u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalem. It-tagħlima prinċipali ta' dil parabola ċkejkna ġifieri mingħajr ħafna tiżjien magħha, imma parabola li għandha tolqotna fil-laħam il-ħaj. Għaliex qed tgħidilna ħaġa waħda illi hija importantissima f'ħajjitna, illi nagħmlu r-rieda tal-Alla. Illi attwalment nagħmluha r-rieda tal-Alla. Mhux bid-diskors, iva missier sejjer u m'għammux, imma fir-realtà. Dik hija l-unika ħaġa importanti fil-ħajja tagħna. Meta darba kien hemm mara anonima fil-folla qiegħda mal-bqija tan-nies tisma' lil Ġesu qiegħed jgħallem, dina kif jagħmlu xi nies jinterrompu lil kelliem, dina rafet leħinha waqt Ġesu qed jitkellem fixklitu fid-diskors tiegħu. Qollit leħinha u qaltlu mbierek il-ġuf li ġarrek u s-sider li rdajt. Imma Ġesu qalilha għall-kuntrarju. Imberkin huma dawk li semgħu kelma tal-Alla u jisservawha. Hawnhekk għandna forsi l-ewwel tentattiv biex il-bniedem jeżalta u jolli l-Marija u jagħtiha status idolatrus quddiem il-Knisja. Ġesu qal le, għall-kuntrarju ma naqbilx miegħek mara, għalha ma naqbilx miegħek. Għall-kuntrarju, imberkin huma dawk li jisimgħu il-kelma tal-Alla u josservaw għal darb'oħra. Back to basics. Ħafna drabi rridu nitgħallmu affarijiet oħra dwar il-ħatfa, dwar il-millenju, dwar 100,000 ħaġa, vera? U ninsew dak li huwa groundwork, dak li huwa vera bażiku, dak li Samuel ċanfar bih lil Sawl Alla taħt direttivi eżattament x'għandu jagħmel. U Sawl għamel li fettillu moħħu. Obda ftit lill-Alla imma mbagħad ħawwat il-borma kif fettillu l-aħjar. Okay? U Samuel ta' miegħu qallu ewwilla l-mulej jitaxxa bl-offerti maħruqa s-sakrifiċċji daqskemm filli wieħed jobdih għax Sawl qal le ma qtilthomx kollha l-annimali kif ordna lill-mulej. Imma rfajt minnhom biex imbagħad nofrihomlu sakrifiċċju. Ara qallu Samuel li tobdi huwa aħjar mis-sakrifiċċju. Li tobdi huwa aħjar mis-sakrifiċċju u li tisma' minnu huwa aħjar mix-xaħam tal-bdabat. Alla qed jitlob minna illi sempliċement fiduċja fih nobduh. Xi ħaġa li tul is-salmi niltaqgħu magħha regolarment. Triqatek u si tarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fil-verità tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ħafna drabi nagħmlu bil-verità naħżnuha fil-garżelli ta' moħħna u hemmhekk titqaddet u timmoffa. Le, ma innutaw. Mexxini fil-verità tiegħek. Il-verità hija dik li aħna nimxu fija, nipprattikawha. Fik nittama l-jum kollu jkompli jgħidlu. Salm ieħor għallimni t-triq ta' kosit. Se nimxi fil-verità tiegħek, unifikali qalbi biex tibża minn ismek. Unifikali qalbi, ġifieri, il-qalb tagħna tkun skieħa. Mhux imtajra fer f'direzzjoni, irid illaħħaq ma' kollox. Aħna bil-mati ngħidu irid jaqdi l-Alla u l-xitan. Mhux hekk. Hekk qatt ma ħajnexxilek li tobdih l-Alla. Unifikali qalbi biex nibża minn ismek. Ġesu fit-tmiem il-pritka tiegħu fuq il-muntanja ipenġi il-semmija tiegħu f'żewġ kategoriji. Qiegħed qudiemhom żewġ possibiltajiet. Jew tkun għaref jew iblaħ. Jekk inti tisma' kliemi u tagħmlu inti raġel għaqli li qed tibni fuq il-blat. Jekk inti tisma' u ma tagħmlux inti raġel iblaħ.
illi se tkun mkaxkar mill-ġudizzju ta' Alla finalment. Ir-rieda ta' Alla hija din illi kmieni jew tard għax tifel minnhom meta missier qallu mur ħdem fl-għaqla ta' dwiel illum, ma rridx imur. Għalhekk aħjar tard mill-qatt. Irridu jeħtieġ li nikkonvertu li Alla. U rrid ngħidilkom ukoll ma nistgħux nikkonvertu bil-ħila tagħna. Ġeremija qallu lil Alla qallu mulej dawwarna lejk u aħna nduru. Fejjana u aħna nkunu fejja. U stin ta' Ippona darba qal mulej għatina dak li int qed tiddomanda minn għandna u aħna nagħtulek. Għal darbohra, dejjem aħna dipendenti fuq il-ħniena ta' Alla. Ma ħniena ta' Alla hija tremenda, hija ta' bilħaq infinita lejna. Daw kollha illi bħal pubblikan meta ħabbat fuq sidru laqqas biss refajna ħles-sema, ma qal u Alla kun ħan miegħi il-midneb. U toġobni dik. F'ħafna tradizzjoni ma tidirx. Għax jaqtawa barra. Kun ħajni miegħi il-midneb. Aħna rraġunaw mhux kollha midinbejn aħna. Da nesal ħadd ieħor qal jien il-midneb. Ġesu bir-raġun qal li dak ir-raġel niżel id-dar ġustifikat aktarx mill-ieħor illi beda jagħti eżibizzjoni sħiħa, wirja sħiħa, ftaħira lista sħiħa ta' x'jagħmel x'ma jagħmilx u jagħti l-karità u jsum. U mhux bħal dal-pubblikan. Alla jridna nikkonvertu lejh. Ġesu, anzi Ġwan il-Battista meta ħareġ ippriedka, il-messaġġ tiegħu kien sempliċi ħafna. Indmu għax orbot is-saltna smawiet. Il-fatt li Alla qed joffrilna s-saltna dak huwa inċentiv biex nindmu. Għax ma nirndima ma nistgħux nittu fiha. Impossibbli. Ġesu l-istess ħaġa. Meta ħareġ ippriedka minn dak iż-żmien Ġesu beda jippriedka u jgħid indmu għax orbot is-saltna ta' smawiet. Isu kkupja minn għand Ġwanni. Ma kkupja xejn. Għaliex din hija propjament l-imperattiv, il-kmand bażiku li Alla qed jagħti l-kull bniedem. Fi żminijiet mogħdija Alla ma tax każ, ittollera l-ħażin tal-bniedem f'ċertu sens. Imma Pawlu qal imma issa qiegħed jikkmanda lill-bnedmin kollha kullimkien biex jintmu. Biex jintmu. Alla qed jindirizza lili personalment biex aħna ma nibqgħux imkisrin u mobbjin bil-ħtijiet tagħna. Ġesu jgħidilna ċaru tont, ejjew għandi intom il-koll intom taqlin u mobbjin u jien inserraħkom. Ħudu l-madma tiegħi fuqkom. Ġwanni 3, Alla kħabb id-dinja li talliba waħdin tiegħu biex kull min jemmen fih ma jintilifx, imma nnotaw u kull min ma jemminx fih x'jiġrilu? Jintilef. Infatti il-kapitlu jagħlaq billi jgħid min jemmen fl-iben għandu l-ħajja ta' dejjem, imma min ma jobdix lill-liben mhux se jara l-ħajja. Iżda r-rabja ta' Alla tibqa' fuq. Ħafna nies biss jindunaw jintabħu li r-rabja ta' Alla, id-dispjaċir ta' Alla huwa fuq il-bniedem dment li jibqa' fin-nuqqas tandiema. Però interessanti kif jgħid hawnhekk, min jemmen fl-liben għandu l-ħajja ta' dejjem, imma min ma jobdix lill-liben inti tippretendi li ma jemminx fl-liben. Ma l-kelma hija differenti. U interessanti kif dik il-kelma tista' titraduċija. Jew min ma jemminx fl-liben, jew min ma jobdix il-liben. Smajt il-kelma l-istess. Iva, fis-sens illi jekk inti temmen neċessarjament u inevitabilment se tobdi.
se tobdi. Huma minsuġa flimkien, ovvjament, jiena qudiem Alla fuq xiex, fuq min qed inserraħ biex ikolli merti biex nidħol fil-preżenza tiegħu il-ġenna, fuq Ġesu Kristu waħdu u fuq is-sakrifiċċju uniku tiegħu fuq is-salib. Xejn aktar. Xejn aktar. Imma kif naf li dik il-fidi tiegħi hija ġenwina? Kif naf? Mill-ħajja mibdura tiegħi. Il-fatt li qabel kont nimxi skont il-passjonijiet tiegħi, imissa issa irrid nobdi lis-Salvatur il ħabni. Hawnhekk għandna allura l-aħwa inkoraġġiment kbir għalina l-koll. Wasalna fejn wasalna, ninsabu fiex ninsabu, Alla jirċievi il-midinbin niedma. Il-midinbin niedma. U x'inhu l-immodi tagħhom? Hemm tama għalina, hemm tama. Jekk wieħed jistqar dnubietu, Alla huwa fidilu ġust biex jaħfrinna dnubietna u jnaddafna minn kull ħażen. Dik għal-weda solenni tiegħu. Weda li ma tistax tiġi niesa. Mal-konverżjoni tagħna, hekk kif blindiem aħna nduru li Alla, hemm il-maħfra. Alla jġeddilna r-rieda, dinja l-bxara tajba. Illi mal-indiema Alla jagħtina r-rieda u l-perseveranza biex nibqgħu nobduh. Biex nibqgħu nobduh. Għax fl-aħħar mill-aħħar salvazzjoni hija l-emil tiegħu. Pawlu jgħidilna fir-Rumani 1 vers 5. Permezz ta' Ġesu irċivejna grazzja. Irċivejna grazzja u appostolat għall-ubbidjenza tal-fidi fost il-ġentili kollha għal ismu. Kull Kristjan kapaċi jgħid li rċieva grazzja biex jobdi. Ma kif jirnexxielek tobdi għax int qiegħed tafda fis-Salvatur tiegħek Ġesu. Liema miż-żewġ Ġuljiet allura jiddeskrivik l-aħjar. Għadin hija l-qofol tal-parabola. Liema minnhom. Huwa dak illi kellu paroli si fattino? Jew dak illi fl-aħħar mill-aħħar irrikonoxxa l-avversità tiegħu, id-diżubbidjenza tiegħu u bidel ħsibu. Pawlu kif jiddeskrivi il-Tessaloniki meta kitbilhom l-ewwel ittra tiegħu u fakkarhom fl-esperjenza tagħhom meta kien fosthom, pritkalhom l-Evanġelju, tħallat magħhom, għallimhom u mbagħad kitbilhom għalilhom illi intom dortu lejn Alla mill-idoli, hemm hija konverżjoni, meta inti ddur li Alla, tħalli l-idoli tiegħek warajk, ħalli taqdi l-Alla ħaju veru u allura b'tama ġdida fil-qalb tiegħek tistenna lill-libnu mismewwiet li qajmu mill-imwiet, Ġesu li jeħlisna mir-rabja li ġejja. Ma dawn in-nies Pawlu għaraf tat-Tessalonikin, Pawlu nduna illi ma kinux qegħdin jilagħbu. Ma kinux qegħdin jilagħbu ta' knisja. Ma kinux qegħdin jippruvaw jogħġbu lilu, qegħdin jippruvaw jogħġbu lil Alla. Għax aktar kmieni jgħidilhom l-aħwa maħbubin minn Alla. Nafu li Alla għażilkom. Tgħidli kif jista' jkun? Mela mar u ikkonsulta l-ktib tal-ħajja biex jara l-ismijiet tagħhom mhux fi ktib tal-ħajja. Imma innataw kif induna illi huma magħżulin minn Alla u maħbubin minnu. Għax l-Evanġelju tagħna ma ġiex għandkom bil-kelma biss. Ħafna nies illum jirċievu l-Vanġelu bil-kelma biss. Bil-kelma biss jisimgħuha, iddoqqilhom, toġobhom, azzjoni xejn. Le ma ġiex għandkom bil-kelma biss, imma wkoll bis-seta u bl-Ispiritu Santu u b'konvinzjoni qawwija bħalma tafu x'tip ta' nies konna fostkom minħabba fikom għax intom sirtu imitaturi tagħna, sirtu tixbħuna billi lqajtu l-kelma b'ħafna tribulazzjoni. Ġifieri anke meta il-mabubin tagħkom fid-dar, missierkom u omkom, rabatkom, ħbiebkom, abbandunawkom u bdew jopponukom. U jgħidulkom x'fett lilkom tagħmlu hekk. Intom sirtu
il-qajtu l-kelma b'ħafna tribulazzjoni bil-ferħ tal-Ispiritu Santu u hekk sirtu mudell għal kredenti kollha fil-Maċedonja u l-Akkajja, fil-Greċja kollha tal-lum. Il-fidi ta' dawn in-nies illi ma sibx kienu xi ħafna nies imma mfirxet ma' kullum kien. Ma' kullum kien. Pawlu qalu f'kull li nafu li Alla ta' bilħaq ħobkom u nafu li Alla ħażilkom għal dis-salvazzjoni ta' għaliex Pawlu kien qed jara r-riżultati tal-Evanġelju bajnejh stess. Jekk smajt is-sejħa rjali mur u aħdem illum fil-vinja tiegħi. Is-soċ widnejk. Is-soċ widnejk. Jiena ma nafkomx fis-sens li l-qalb tagħkom ma nafix. Nitkellem magħkom, niltaqa' magħkom, però il-qagħda tagħkom realment quddiem Alla ma nafix. L-appell tiegħu is-soċ widnejk. Il-kman Alla għal ġiddijek. Jekk fuqek qed ibexbex id-dawl, tagħtihx darek. Ħafna nies hekk jagħmlu. Ħossuhom medda bid-dawl. Jirtiraw għad-dlam jerġgħu. U jekk inti ta' bilħaq Kristjan u taf li inti Kristjan. Il-għaliex il-ġibda tiegħek u x-xenqa tiegħek għal Alla minn ġurnata għall-oħra trid tissodisfa u tmurandu bit-talb, bit-tifħir, bil-kant tiegħek. U inti fejn qabel ma kontx taħfer issa taħfer, fejn qabel kont ħajjur issa tfittex li tgħin lill-proxmu tiegħek. Taf li inti Kristjan. U taf li l-fiduċja tiegħek hija fis-Salvatur Ġesu Kristu. Jekk inti Kristjan, kif qed titratta ma' dawn nies illi minħalqhom bla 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 ħin kollu iparlaw fuq il-fidi Kristjana u fuq ir-reliġjon. Bunyan fil-ktib tiegħu l-Avvanza Pellegrin laqana ma' diversi nies dat-tip, formalista, ipokresija semmihom. Imma l-iżjed wieħed paċi, xaħat għall-lablabi. L-istess ħaġa. U għall-ewwel Kristjan impressjona ruħu bih, imma jittama għal dak nafu ta'. Għal dak nafu. Għal dak kollu jparla u jipprova jimpressjona n-nies. Għallu tix ninvestigaw daqsxejn, nitlu daqsxejn fil-font u vera, ma nibdew issaqsuh ċertu mistoqsijiet. Tħawad, inqata minn magħhom għax qalilhom ma toġobniex il-kumpanija tagħkom ta'. L-aħwa intom tindunaw li kif inkellmukom minn hawnhekk. Il-kelma tal-Alla nispjegawilkom mingħajr xinxilli. Jekk tweġġakom tant l-aħjar. Għandkom bżonn dik il-weġa biex tibdew tirrealizzaw fiex ninsabu. U bdejta llum il-sejħa illum mur aħdem fil-vinja, dik hija importanti. Illi ma nistawx nirraġunaw ngħidu bħalissa bieżel, bħalissa mdamdam bix-xogħol. Mhux nagħti każ il-Vanġelu għax għalissa m'għandix moħħ. Illum mur aħdem fl-għalqa ta' dwil, illum għal-jum tas-salvazzjoni. Iva, Alla qed isejħilna leħ bil-fidi. Biex aħna inwieġbu għal bxarat tajba u dik il-fidi però hija trid tkun fidi reali. Ġagbu jagħmlilna pjaċir kbir. Meta b'sensiera ta' mistoqsijiet prattikament jisfidana biex nirrealizzaw il-fidi tagħna ix vera jew le, ix ġenwina jew le, ix mogħtija lilna mis-sema jew hijiex xarada reċta illi qegħdin ngħixu biha quddiem in-nies. X'inhu s-suwi ħuti? Jekk xi ħadd jgħid li għandu l-fidi imma mbagħad m'għandux opri. Jaqgħu tista' ssalbaħ dik it-tip ta' fidi ġabgu qed jattakka, fidi fażulla. Fidi ta' parsi. Fidi verbali ngħidula, fidi tal-fom biss li mhix fil-qalb. Imma trid tkun tafu bniedem iblaħ illi l-fidi apparti l-opri inutli ma tisma' xejn. U finalment jgħid għax bħalma l-ġisem mingħajr spiritu u mejjed
ġisem minn spiritu huwa katafru vera. Hekk ukoll il-fidi mingħajr opri imejta. U dinja il-ħaġa illi rridu niddeterminaw għalina nfusna quddiem Alla. U bdejt il-kman tiegħu fl-Evanġelju u jekk iva bliema tip ta' fidi. Bliema tip ta' fidi. Fidi biex ninħoġob man-nies jew fidi vera. Forsi bdejt ħażin, tsobb, irreżistejt il-Alla, opponejtu, ma rridx immur. Għatlu, ma rridx immur. Indem. Du lura, ibda ħsibek. U mur. Għaliex il-barka tal-Alla tistrieħ fuq dawk illi ta' bilħaq jissottomettu għar-rieda ħelwa u tajba tiegħu.